nilqgħu magħna lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Il-lejla tajba minn Bormla u grazzi tal-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela, insellmilkom u nilqakom għal din l-attività politika brabta mal-kampanja elettorali bit-tema Is-saħħa lil-Maltin li se twassalna sa 8 ta' Ġunju. Insellem lil dawk kollha li qed iseguna permezz tal-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Qabel nagħtu bidu għal din l-attività bix-xieraq insellmu lill-kandidati li se jikkontestaw l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Bormla, Marco Emanuela Ġus. Rita Gatt, Joyce Muscat, Johan Sherry, Glauber Spiteri, Noja Spiteri Hemit u Martin Vella. Issa nistieden lill-ewwel kelliem biex jindirizza din l-attività politika il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Steven Lu. Xmerħba din, Bormla grazzi, Kottonera grazzi. U nixtieqkom bibtijaj tingħaqdu miegħi llum qabel nibdew biex nirringrazzjaw il-membri parlamentari tagħna li tant qed tagħmluna kburin. Illum fil-Parlament oppożizzjoni mill-aktar antika b'tattiċi verament antiki ta' żminijiet li ħsibna l-insejna u s-soldati tagħna l-vera soldati tal-azzar dal-grupp parlamentari. Immexxi mill-abli Prim Ministru tagħna Dr. Robert Abela. Tgħidilna li inti kburi bina, ngħidulek aħna kemm aħna kburin bik. Ħbib tiegħi qiegħed joqrob iż-żmien. Bħallum xahar bħalissa dal-ħin ħankunu qegħdin nagħmlu l-aħħar sforz sabiex naċċertaw illi kulħadd jaqdi dmiru. 11-il sena ilu dan il-partit għall-ewwel darba wara ħafna żmien rebaħ il-fiduċja tan-nies. Għaddew 11-il sena imma l-establishment f'dal pajjiż ma jistax iġerraħha. Għaddew 11-il sena u għandna establishment f'dal pajjiż illi ma jistax jaċċetta li m'għandux il-poter. 11-il sena il-bot mill-poter u qiegħda ittihom rashom. U kemm huwa importanti li nfakru lin-nies bibtijaj, nfakru lin-nies is-suċċessi li għamilna f'dawn is-snin kollha. Kemm kienu jgħidulna illi Labour won't work, kemm kienu jħarsu lejna minn fuq għal isfel, kienu jgħidu illi aħna maħniex ħankunu kapaċi mmexxu lil dal-pajjiż, illi dal-pajjiż konna ħanfalluh. Jgħaddi żmien sena wara oħra u ntuhom risposta wara oħra ħbib tiegħi. Kemm huwa importanti li ma ninsewx minn fejn tlaqna biex ma ninsewx fejn qegħdin. U kemm jiddispjaċini jiena nħares madwari u nara oppożizzjoni mifxula totalment. Qed immorru f'dibattiti jiena u sħabi u hemmhekk taraw id-differenza. Hemmhekk taraw li lna nitkellmu fuq il-progress fuq kif irridu naraw il-Malta tagħna timxi l-qudiem u taraw oppożizzjoni mingħajr idejat. Oppożizzjoni tarawhom fuq it-televiżjoni jiġu
jippruvaw ifixklu, jitfixklu, jippruvaw iħassru għax m'għandhomx idejat, ma jafux x'iridu huma, aħseb u ara kemm jafu fejn jridu jieħdu lil pajjiżna. U mhux ta' bxejn allura ħbieb, mhux ta' bxejn nhar il-ħadd li għadda fit-tluq tal-kampanja tal-Partit Nazzjonalista ikollok esponent ewlieni MP tal-Partit Nazzjonalista li ma jiddejjaq xejn jiddikjara gwerra qaddisa fuqna l-laburisti. X'gazz irid ikollok? U jiddispjaċini, rrid ngħid, jiddispjaċini u mbagħad nara esponenti oħrajn tal-Partit Nazzjonalista illi qishom f'kompetizzjoni bejniethom dawn min minnhom ser jaħdem l-aktar kontra l-pajjiż. F'kompetizzjoni bejniethom min minnhom se jirnexxielu inaqqas il-fondi Ewropej lejn Malta tagħna. Min minnhom ser jaħdem l-aktar biex isidu l-armamenti u l-militar. Tant mifnijin f'dil politika tal-biża illi lesti jiddikjaraw illi saħansitra lesti jibatu lillu liedhom għall-gwerra dawn in-nies. Dik hija d-differenza bejnhom u bejna. Magħna kulħadd jaf fejn qiegħed ħankunu qegħdin naħdmu dejjem għall paċi fl-Ewropa u għall progress f'pajjiżna. U rajnihom bib tiegħi, rajnihom fl-aħħar ġimgħa u qalulna, u vera kif qalulna ħajużaw tattiċi illi qatt ma bsarna li ħajużaw qabel. Taf dawhomx bib tiegħi, dawn mhumiex nies ta' min jafdhom għax rajnihom fl-aħħar ġimgħa manuvri kullimkien sabiex jipprovaw inaqsu s-saħħa lil dan il-gvern imma r-risposta settu ilhom intkom fit-8 ta' Ġunju illi ġej. Fit-8 ta' Ġunju illi ġej ir-risposta tagħkom ser tkun waħda soda u b'saħħitha. Se turu lil kulħadd is-saħħa tal-Partit tal-Ħaddiema, is-saħħa tan-nies tal-progress tal-pajjiż. Establishment li ma jġerraħiex li aħna it-tfal tal-ħaddiema qed immexxu l-qudiem il dal-pajjiż, qed niksbu kisbiet li huma qasbis kienu joħolmu f'dal-pajjiż. U mbagħad isaqsuk minnu l-establishment. Isaqsuna fuq it-televiżjoni li għedna minnu l-establishment. Taf minnu l-establishment? Ħanejdilkom jien minnu l-establishment. Dak illi meta kien fil-poter ma beżax għan-nies u minflok ivvota bil-qalb biex jolew il-kontijiet. Taf minnu l-establishment? U mhux li tridu ssaqsu. Saqsu il-luħud fil-Partit Nazzjonalista. Illi jgħidu li l-establishment fil-Partit Nazzjonalista għamillhom ħajjithom infern. Il-ħabib tagħna ma naqblux f'kollox żgur. Imma ġentlhom fil-politika. Mario Gallia jitkellem hekk fuq l-establishment fil-Partit Nazzjonalista. Taf minnu l-establishment? L-establishment dak illi għax komdu hu, komdu kulħadd. L-establishment dak illi lil dik l-om li ma setax ikollha tfal. Alla m'hemmx tagħmel li kien għalih l-establishment f'dal-pajjiż qatt ma mexxejna l-qudiem il-liġijiet tal-IVF u llum grazzi għal dawk id-deċiżjonijiet ta' dan il-gvern għandna 600 tarbija manqa ma' omma ma' missiera u ma' nanni tagħha. Il-kisbiet ħbib tiegħi li għamilna meta ma bżajniex f'dal-pajjiż u jiena rrid ngħid kuntent ħafna li qiegħed hawnhekk illum magħkom man-nies tal-Kottonera, nies illi qatt ma beżaw, nies illi jħobbu lil dal-pajjiż, nies illi fil-mument tal-prova dejjem kienu hemmhekk sabiex jimbuttaw il-progress, il-Partit Laburista u l-ħaddiema kollha f'dal-pajjiż. L-establishment kien dak
illi kellu l-arroganza li jaħseb, u għatandu l-arroganza li jaħseb illi għandu xi dritt divin li jgverna f'dal pajjiż. X'differenza ħbib tiegħi, x'differenza mill-moviment tal-ħaddiema minn dan il-partit. Illi mela le jien l-ewwel wieħed niftaħar bil-kisbiet li għamilna fi 11-il sena dal-pajjiż bdilnieh għall-aħjar ekonomija kien jgħidulna Labour won't work. L-ikbar l-aktar ekonomija li qed tikber fl-Ewropa, ħbib tiegħi. Blanqas rata ta' qatt li qatt kellna fl-istorja tagħna. Fost ħafna kisbiet fil-qasam soċjali, illum għandna 9,000 ruħ illi storikament dejjem kienu jiddependu fuq il-benefiċċji soċjali. U intkom dan il-moviment lil dawk id-9,000 familja daħħaltuhom fid-dinja tax-xogħol, qed ittuhom l-opportunità li għalihom u għal uliedhom jagħtu futur aħjar. L-establishment dak illi kien jgħid il-faqar kien perċezzjoni. Kellkom tkunu intkom, kellek tkun inti Prim Ministru illi naqqasna ir-rata ta' nies friskju tal-faqar u friskju ta' ċaħda materjali. U mela ma niftaħrux bil-kisbit tagħna, imma din hija d-differenza bejnhom u bejna. Niftaħru bil-kisbit tagħna, imma għandna l-umiltà ħbib tiegħi. Kemm importanti l-umiltà fil-politika. L-umiltà li ma narawx in-nies dubbien, illi narfu illi kien hemm żminijiet fejn inqasna, illi kien hemm deċiżjonijiet illi setgħu ittieħdu aħjar. Dik hija s-saħħa dal-partit illi jaraf is-suċċess tiegħu imma fuq kollox jaraf illi hemm fejn intejbu u iva aħna se nkunu qed intejbu. Kemm hi sabiħa l-umiltà fil-politika, ħbib tiegħi. L-umiltà illi tikkontradistingwina, illi turina u ma ninsew qatt minn fejn tlaqna, turina l-ħin kollu li aħna tfal tal-ħaddiema, li aħna tfal li nħobbu lil dal-partit, lil dal-pajjiż. U għax inħobbuh ħbib tiegħi, għandna l-kuraġġ illi niġu hawnhekk fir-Rialto, il-benniena tal-Partit Laburista, illi niġu hawn nitkellmu fuq il-kisbiet, imma fuq kollox inkunu kburin illi dal-partit irridu narawh dejjem aħjar, għax iva jiena nemmen u bħali intkom temnu li nistgħu nkunu verżjoni dejjem aħjar tagħna nfusna. Għax jekk ma nkunux aħna, mela min se jkun qiegħed jara li l-ekonomija tagħna tkompli tikber? Min kważi falla lil dal-pajjiż u rnexxielu jfalli il-partit tiegħu? Jekk ma nkunux aħna, mela min se jara li t-tfal tagħna jkollhom futur aħjar f'Malta tagħna? Jekk ma nkunux aħna, mela min lill-pensjonanti tagħna se jiggarantilhom żidiet sena wara oħra? Dawk illi ħallewkom f'pensjoni għal 25 sena fil-friża? U ftakru ħbib tiegħi, mhux il-pensjonijiet biss kellna fil-friża, anke id-djar tal-anzjani tagħna kienu fil-friża b'kontijiet għoljin illi qatt ma konna rajna bħalhom. Dik hija d-differenza bejn il-Partit Laburista mmexxi minn Roberta Bela u l-partit ta' Roberta Metsola li għadha kburija bi Prim Ministru li kien sfiduċjat minn dal-pajjiż. Irridu nkunu dejjem aħna ħbib tiegħi illi ma nibżawx u li jkollna l-kuraġġ. U llum hawnhekk ġo Bormla nisħaq ħbib tiegħi għamlu kuraġġ, ejja naħdmu kollha flimkien ħalli fit-8 ta' Ġunju li ġej nagħtu risposta lil kull min irid iwaqqaf il-progress, imma fuq kollox nagħtu ċertifikat ta' mertu lil dan il-gvern u lil Prim Ministru tiegħi, il-Prim Ministru tagħna, Dr. Robert Abela.
Irridu nkunu aħna ħbib tiegħi sodi u flimkien biex inkomplu nagħmlu l-ġid lil dal-pajjiż. Għax jekk ma nkunux aħna ħbieb, jekk ma nkunux aħna, mela min? Mela min se jmexxi l-qudiem il-bidla u t-tiġdid li għandu bżonn dan-nazzjon tagħna? U allura importanti illi llum hawnhekk ngħidu l-affarijiet kif huma. Ser jiġu ġimgħat fejn ħadd ieħor ħaj jipprova jolli t-tensjoni f'dal-pajjiż. Ser jiġu ġimgħat fejn se jkun hawn min ħajkompli jipprovoka. Imma aħna maħniex ser naqgħu għal provokazzjoni ħbib tiegħi. Bil-kalma imma sodi daqs l-azzar. Bil-kalma imma sodi għax hekk hemm bżonn. Għaliex irridu nkunu aħna ħbib tiegħi illi anke fl-Ewropa mela le niddefendu lil Malta tagħna il-ħin kollu u kull imkien. Ħadd ieħor moħħu fil-karriera personali tiegħu u aħna fissati fuq din l-art ħelwa ħbib tiegħi. Irridu nkunu aħna ħbib tiegħi illi fit-8 ta' Ġunju li ġej nikkonvinċu lil sħabna kollha u nitlobkom. Fit-8 ta' Ġunju li ġej irridu nivvotaw lil kandidati kollha kemm huma, il-sħabi kollha li ħerġin għall-Parlament Ewropew u l-sħabna kollha li ħerġin għall-kunsilli lokali. Fit-8 ta' Ġunju fis-7 ta' filgħodu għamlu bħali u morru ivvotaw u ħudu magħkom il-sħabkom, il-familjari tagħkom. Ħalli nagħtu messaġġ f'saħħtu. Illi nagħtu messaġġ illi dan il-gvern se jkun il-garanzija tfal tagħna għaliex irridu naraw illi tfal tagħna jgħixu f'pajjiż fejn ikunu kburin bih. Irridu nkunu aħna li nagħtu garanzija liż-żgħażagħ tagħna illi rriduhom jgħixu f'pajjiż fejn għandhom l-opportunitajiet. Garanzija nkunu mela le l-anzjani tagħna li jkollhom sena wara sena żieda wara oħra fil-pensjonijiet tagħhom. Garanzija lill-lawċin illi jgħixu fi gżira li tihom l-opportunitajiet imma li nieħdu ħsieb is-sbuħija tagħha. Garanzija mela le il-sħabna, il-kaċċaturi u n-nassaba li fl-Ewropa se nkunu aħna li niddefendukom. Garanzija mela le lilkom kollha ħbib tiegħi, lil Maltin u l-Awċin kollha illi fl-Ewropa nkunu fejn nkunu u nkunu ma' min nkunu. Dejjem se nġibu l-ewwel il-Malta u l-interessi tagħha għax Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox. Nirringrazzjakom. Grazzi. Issa nilqgħu magħna lill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi Rialto, grazzi ta' dil merħba mill-aktar sabiħa, grazzi minn qalbi. Xar ieħor, xar bħallum eżatt. Dakinhar imsejħin biex nagħmlu għażla. Għażla li mhijiex biss dwar partit jew ieħor, imma għażla dwar x'pajjiż irridu. Għażla dwar hux se nibqgħu maqudin bħala pajjiż żgħażagħ, ħaddiema, ġenituri, anzjani, kollha differenti imma fl-istess waqt. Maqudin flimkien, maqudin wara l-għajta is-saħħa lil Maltin. Jum ta' elezzjoni, kull jum ta' elezzjoni ifisser jum ta' għażla. Għażla li qegħdin nitkellmu dwarha magħkom kuljum, għażla li ħadd ieħor imma qed jevita illi jitkellem dwarha. Reġgħu ġew għal elezzjoni oħra bla pjan. Reġgħu daħlu għal elezzjoni oħra jaħsbu li jistgħu jiġġielduha bil-qorti. Fil-qorti jsiru l-proċessi
li mbagħad iridu jkunu ġusti iżda ma' kulħadd u fejn ma jkunux tkellimt u se nibqa' nitkellem. Imma l-għażla ta' 8 ta' Ġunju mbagħad hija għażla li tmur lil minn hekk, għażla illi llum ikolli ngħid li ħadet dimensjoni ġdida. Għax dik il-ġurnata trid tiddetermina wkoll jekk dal-poplu u se jżomm bis-saħħa f'idejh dik is-saħħa illi jiddeċiedi hu u jiddetermina hu l-futur tiegħu. Li jżomm f'idejh irriedni li jiddeċiedi dwar il-futur tiegħu fl-aktar proċess demokratiku importanti. Proċess demokratiku li kull meta lill-establishment ma jagħtihx ir-riżultati li jkun jixtieq jipprova jimminah. Imma mbagħad il-poplu jrid iwieġeb ngħidu jwieġeb b'saħħa li ma bħala, jwieġeb billi jipparteċipa, jwieġeb billi jagħti s-saħħa lil min irid jagħti s-saħħa lilu. U aħna rridu nagħtu s-saħħa lilkom, is-saħħa lil Maltin u l-Lawċin. U huwa proprju fuq hekk li qed nitkellmu u se nibqgħu nitkellmu. Għaliex it-8 ta' Ġunju hija iva ġurnata importanti u importanti sew, importanti għat-tmexxija tal-lokalitajiet kollha tagħna, importanti biex niddeterminaw x'Ewropa irridu ngħixu fiha. U fuq kollox importanti biex inkomplu niddeċiedu x'futur irridu għal dan il-pajjiż li tant inħobbu. Futur għalikom, futur għalik li qed nitkellmu dwaru aħna ma' kuljum li jgħaddi. Saqsa dal-punt Steve u se nerġa' insemmih jien. Ejduli ħaġa waħda li qalu sħabna ta' faċċata li se tkun tajba għalik. Semmu li darba li tkellmu fuq se jagħmlu għal ġid tan-nies jekk jieħdu f'idejhom it-tmexxija ta' pajjiżna. Baħ totali. Dan dal-baħ totali mhuwiex dak li tridu intom, dan mhuwiex dak li ħaqqu pajjiżna. Pajjiżna jixraqlu li jmexxuh nies, li jħobbuh nies, li jaħdmu biex il-pajjiż jibqa' miexi il-qudiem. Nies li ħsibhom biss biex jibqgħu jagħmlu l-ġid għal pajjiżna. Dawn in-nies huma intom u aħna maqudin flimkien Maltin tar-rieda tajba, il-moviment tat-tajjeb, il-moviment tal-progress, il-moviment tas-suċċess. Sentejlu waqt l-eqqel tal-isfida tal-pandemija ħriġna bi pjan ambizzjuż ta' 1000 proposta, pjan mibni bimħabbal dal-poplu min nies li jħobbu l-pajjiżna. Intom dal-pjan tal proposta għamiltuh tagħkom fl-eluf kbar tagħkom ingħaqadtu u tajtuh l-akbar fiduċja elettorali fl-istorja ta' pajjiżna. U għalhekk sakemm nibqa' ngawdi l-fiduċja tagħkom dak l-1000 proposta se naħdem bħilti kollha biex isiru 1000 kisba għalikom. Imma lek illi l-jum ta' 8 ta' Ġunju huwa importanti biex inkomplu nżommu il-kelma li tajnikom. Wednikom illi se nollu il-paga minima nazzjonali, ollejnija bl-ikbar ammont li qatt tingħata fl-istorja. Wednikom li se nżidu Children's Allowance, ollejnija bl-ikbar ammont fl-istorja. Wednikom għajnuna kontra l-oli tal-ħajja. Konna l-uniku pajjiż fl-Ewropa fejn id-dawl u l-fuel m'għoliex b'imqar ċenteżmu wieħed. Mhux biss tajnikom il-kola, imma saħansitra daħħalna
mekkaniżmu ta' kola addizzjonali lill-pensjonanti. Tajnihom l-akbar żiediet fl-istorja. U wara taħsbu li se nieqfu hawn għaliex x'jagħmlu tal-Partit Nazzjonalista se jibqa' jkollna l-aqwa ekonomija fl-Ewropa. Għaliex dan huwa pajjiż b'saħħtu, poplu li huwa dinamiku, poplu li huwa reżiljenti, poplu li iva għandu aspirazzjonijiet għolja u aħna dawk l-aspirazzjonijiet se nagħmluhom realtà. Kien għalhekk ukoll li sentejn ilu wedna b'700 miljun euro fi proġetti ambjentali għal spazju ħodor, spazji miftuħa. Unsaqsikom, attrajtu proġetti bħall-arena tal-kunċerti li għamilna f'Taqali, attrajtu gvern li qabad artijiet fejn seta' jiżviluppa fihom binjiet u minflok għamilhom ġonna, attrajtu gvern li jibdel il-pjan lokali biex jisalva żona daqstant kbira bħal dik ta' Ħondoq ir-Rumien. Jekk tkomplu tkunu warajna ngħidilkom li dan għadu biss il-bidu kemm fadlilna x'nagħtukom. Ħaddieħor dawk li jgħidu li jħobbu l-ambjent ħadulkom art daqs is-siġġiewi u tawa għall-bini. Aħna se nagħtukom spazju aħdar u miftuħ sa xar minuti mhix il-bogħod mid-dar tagħkom. Għaddew ukoll ftit aktar minn sentejn mindu ivvutajtu għal Malta flimkien, wettaqna ħafna, imma fadlilna ħafna u ħafna iktar xi wettqu. Lil dawk il-koppji li għadkom tibdew il-ħajja flimkien bdejna nagħtuhom 1000 euro fis-sena għal 10 snin. Issa dalwaqt imislilkom il-ġenituri b'tfal li komplew jistudjaw f'livell post-sekondarju se nagħtukom ċek ta' 500 euro, it-tieni ċek ta' 500 euro u t-tielet ċek ta' 500 euro. U dalwaqt ikun imiss miżura oħra lil kull min iħallas it-taxxa. Wedna li se naqsu it-taxxa ta' dħul għalikom kollha. Jeddu kemm jeddu mal-temp tan-naħa l-oħra ngħidilhom li mhux se jwaqfuna. It-tnaqqis fit-taxxa se teħduh. Anka meta tivvutaw għall-kunsilli lokali tagħkom emnu fina. Għandna pjan għal kull lokalità, aktar servizzi, aktar proġetti ta' fejda, aktar spazji fejn tirrilassaw mal-familji tagħkom, imma mhux hekk biss. Fil-budget ħabbarna li se ntelqu pjan ta' riġenerazzjoni soċjoekonomika tal-lokalitajiet tagħna. Ix-xogħol sodisfatt li miexi sewwa u fi ftit ġimgħat nibdew inħabbru kif dal-pjan se jkun qed isir realtà. Ħalli l-ebda lokal f'pajjiżna, l-ebda lokal ma jaqa' lura. Għax iva, għamilna ħafna u ħafna ġid. U nifhmu wkoll li l-ġid iġib l-isfidi miegħu. U dal-gvern mhux se joqgħod lura milli jgħin aktar kull fejn meħtieġ. Ħaddieħor imbagħad ibeżza li għandna wisq dejn nazzjonali li se twaqqafna l-Kummissjoni Ewropea qalulna. Mbagħad ħalli imma jiġu rating agencies u jgħidulna li ħlifej plus mhux se jibqgħu ituna. Imma il-credit rating agencies ituna l-A plus u ħadd ieħor minn għalih illi jifhmu huma biss. Mela ħanarġa' ngħidilhom xewxu kemm tridu imma lil pajjiżna mhux se twaqfuh milli jibqa' jikseb is-suċċessi. Malta flimkien ivvota għalih dan il-poplu
U l-ebda establishment mu se jwaqqaf lil dan il-poplu. Ebda establishment. Imma hawnhekk se nagħmel appell illi nemmen li huwa importanti ħafna. Aktar ma l-establishment jattakka, aktar ma jkunaw minn sfortunatament jixħet mibeda, aktar tista' tikber it-tentazzjoni li nfittxu l-konfront. Għal pajjiżna iżda aħna nibqgħu nfittxu li dawk ta' rida tajba naħdmu ma' qudin f'sens taqda nazzjonali il-koll flimkien kemm sabiħa li ngħiduha imma fuq kollox kemm sabiħa illi ngħixuha. Aktar ma jipprovokaw tista' tikber it-tentazzjoni vera li jkun hawn min irid jingħalaq fih innifsu. Irridu nibqgħu miftuħin bħala partit. Dal-pajjiż jibqa' jirnexxi sakemm nibqgħu aħna naħdmu bħala moviment miftuħ għal kulħadd li jilqa' lil kulħadd. Sakemm nibqgħu nilqgħu nies ġodda fejn vera kif semma Steve nistgħu ma naqblux f'kollox, imma sakemm inħobbu lil pajjiżna iva nistgħu naħdmu flimkien. Ftakru il-maġġoranza assoluta tan-nies f'dal pajjiż sabiħ tagħna huma nies ta' rieda tajba u għandna obbligu fuqna aħna lkoll illi naħdmu kollettivament flimkien. Il-pajjiż dal-pajjiż sabiħ tagħna ma jista' jitlef it-talent ta' ħadd. Għalhekk is-sejħa tiegħi lilkom tibqa' waħda. Fadlilna xahar wieħed biss għal din id-data importanti. Ħadd ieħor ċar issa se juża il-mezzi kollha qed ibeżza li bis-saħħa illi għandu se jirbaħ. Qed ibeżżawna. Imma l-verità hija li intom biss għandkom is-saħħa. Is-saħħa tar-rieda tagħkom. Espressa fil-vot tagħkom. Ħalluhom jgħidu kemm iridu bil-gwerra qaddisa kontra il-vot tagħkom ma jista' jirbaħ ħadd. Ibatulhom fit-8 ta' Ġunju batulhom messaġġ ċar lil dawk li jridu jaħkmukom, lil dawk li minn għalihom iridu jreġgħu lura. Dal-poplu mhux lest jieqaf milli jibqa' miex il-qudiem bis-saħħa. Ħajoqogħdu mbagħad huma ixerdu kemm iridu dwejjaq u tgergir. Intom ibqa' waħdmu għas-suċċess tal-pajjiż li l-koll kemm aħna nħobbu. Flimkien nistgħu naraw li tirbħu intom. Flimkien nistgħu naraw li intom tibqgħu tiksbu aktar. Flimkien nistgħu nibqgħu nagħtu is-saħħa lill-Lawċin, is-saħħa lill-Bormliżi, is-saħħa lill-Maltin. Grazzi minn qalbi. Grazzi. B'dak id-diskors wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Nfakkarkom fl-attività ta' għada fis-6:30 fiċ-Ċentru Laburista ta' Marsa Xlok. Il-ġimgħa fis-6:30 ukoll f'Misraħ il-Kebbis f'Santa Venera. Is-sibt fl-istess ħin attività politika fil-Pjazza tal-Qala u l-Mastrelli tal-ħadd li ġej fil-Pjazza tal-Musta fl-10:30. Insellmilkom u l-lejl it-tajjeb.